Insellmilkom, tul ix-xhur li bħala pajjiż ilna niffaċċjaw il-pandemija tal-COVID-19 għaddejna minn mumenti diversi. Mill-inċertezzi u l-biżgħat kbar li offrewlna l-ewwel ġimgħat, meta ma konniex nafu x'qed niffaċċjaw. Imbagħad imxejna għal miżuri varji li ħadna minn żmien għal żmien, skont dak li kien jitlob il-mument u skont il-pariri xjentifiċi tal-awtoritajiet tas-saħħa. F'kull pajjiż madwarna, quddiem pandemija bla preċedent għad-dinja kollha, il-miżuri inbidlu skont il-ħtieġa u skont ir-riżultati li kienu qed iħallu. L-aħħar jiem issa f'pajjiżna offrew sfidi ġodda. Hekk ġara mal-bqija tal-Ewropa wkoll. Anke f'Malta, il-varjant tal-virus wassal għal tixrid akbar ta' infezzjonijiet. Kif jistgħu jispjegaw l-esperti mediċi, aktar minn 60% tal-aħħar numri huma riżultat ta' dan il-varjant. Varjant li jinxteret iktar malajr mill-virus oriġinali f'mument li l-poplu jibda jgħajja mill-fatt li ilu 12-il xahar b'restrizzjonijiet u jiffaċċja din il-pandemija. Il-wasla tal-vaċċin tqawwilna qalbna, anke għax jidher biċ-ċar li l-vaċċin qed jaħdem. Ir-rata li biha qed nagħtu dan il-vaċċin hija waħda b'saħħitha ħafna, b'mod li nafu li qed nipproteġu dawk l-aktar vulnerabbli u dan qed inħossu li wara li tajna aktar minn 100,000 doża s'issa. Però, kif spjegajt, hemm bżonn li fil-waqt li nattakkaw bil-vaċċin niddefendu wkoll b'miżuri li jwaqfu t-tixrid tal-infezzjonijiet. Għax is-sitwazzjoni insegwuha ġurnata b'ġurnata, il-ġimgħa li għaddiet diġà ħadna numru ta' miżuri biex naraw li l-infezzjonijiet ma jkomplux jinxterdu. Illum qed inżidu magħhom biex inkunu aktar aggressivi fid-difiża tagħna, partikolarment kontra l-varjant. Irridu nikkontrollaw id-domanda fuq l-isptar biex nibqgħu nagħtu l-aqwa kura lil kull min għandu bżonna, kif dejjem għamilna. Irridu naqsu l-infezzjonijiet biex is-sistema tas-saħħa tibqa' tlaħħaq mad-domanda li jkun hemm fuqha. Irridu nkomplu nżidu ir-rata ta' tilqim li diġà hija l-aqwa fl-Ewropa. Iffaċċjati b'realtà ġdida, id-deċiżjoni kienet li naġixxu minnu fih mingħajr ma nieħdu ebda riski f'dan il-perjodu. Għalhekk mal-miżuri kollha li diġà ħabbarna, b'effett minn għada sal-11 ta' April li ġej, jiġifieri meta jintemmu il-vaganzi tal-għid tat-tfal tal-iskola, se jingħalqu l-ħwienet li jipprovdu prodotti u servizzi meqjusa bħala mhux essenzjali. Se jingħalqu wkoll ir-ristoranti u l-faċilitajiet anċillari tal-lukandi li minn għada jistgħu jibdew joffru biss ikel u xorb permezz ta' room service jew deliveries. L-ivvjaġġar lejn Għawdex se jkun limitat biss għal raġunijiet essenzjali u għal min għandu proprjetà fil-Gżira Awċija. Il-limitu għal gruppi f'postijiet pubbliċi se jinżel minn 6 għal 4. Fil-waqt li hemm u qed nagħmlu llum rakkomandazzjoni ċara sabiex in-nies ma jinġemgħux fi djar privati. Se jkun sospiż ukoll l-isport organizzat kollu. Se jingħalqu l-gyms u l-pools, se jingħalqu swali taċ-ċinema, mat-teatri u l-mużewijiet, se jitwaqfu t-tiġijiet u l-attivitajiet reliġjużi. Funerali jistgħu jsiru skont il-protokolli li diġà hemm fis-seħħ. Minn nhar it-Tnejn se jingħalqu l-istituzzjonijiet edukattivi u l-Gvern se jkompli jaħdem mal-stakeholders kollha biex għal ftit jiem li fadal qabel il-vaganzi tal-għid il-lezzjonijiet jingħataw online kif qed isir diġà b'mod tajjeb fl-istituzzjonijiet post-sekondarji u terzjarji. Tul ix-xhur li ilha magħna din il-pandemija kellna
priorità ċara ħafna. Dik li nipproteġu is-saħħa tan-nies u li nħarsu wkoll il-kwalità tal-ħajja tal-poplu tagħna. Investejna kemm flaħna fis-servizz tas-saħħa pubbliku. Iżda, daqstant ieħor investejna bil-qawwi biex nipproteġu x-xogħol tal-familji Maltin u Għawċin. Għalhekk, in-negozji li se jiġu milquta bil-miżuri tal-lum se nkunu qed inkomplu nassistuhom bil-weight supplement. Dan billi dawk l-oqsma ekonomiċi kollha li se jkunu magħluqin għax-xahar li ġej se nkunu qed nagħtuhom il-weight supplement sħiħ fil-full tiegħu għal perjodu li fih se jkunu qed jintalbu jagħmlu dan is-sagrifiċċju. Dan kollu ma jfissirx li għandna naqtaw qalbna. Jew li nħallu it-tama u l-kuraġġ jonqsulna. Illum nafu aħjar x'qegħdin naffaċċjaw. Illum għandna l-vaċċin li sena ilu mhux tal-li ma kellniex, tal-li ma kienx jeżisti. Vaċċin li pajjiżna rnexxielu jikseb f'ammonti tajbin, tant li aħna l-aktar pajjiż fl-Unjoni Ewropea li qed inlaqmu ras għal ras. Dan kollu għandu iqawwilna qalbna. Nibqa' determinat flimkien mal-Gvern li naħdmu biex kemm jista' jkun malajr immorru għan-normalità. Nemmnu li l-programm ta' tilqim huwa kruċjali f'dan kollu. Fl-istess ħin, bħala ċittadini il-koll nistgħu nagħmlu l-parti tagħna billi nieħdu ħsieb xulxin u l-familji tagħna. Il-frontliners se jibqgħu isibu lili u lill-Gvern warahom billi nieħdu d-deċiżjonijiet kollha li hemm bżonn. Iżda jeħtieġu lilkom ukoll. Konvint li bħala poplu fil-ġimgħat li ġejjin se nkomplu ngħixu l-ispirtu ta' għaqda li rajna u esperjenzajna tul dawn l-aħħar xhur. M'għandix dubju li bekk flimkien se nibqgħu naħdmu biex nelbu din l-isfida. Grazzi Prim Ministru, bħalma kelli l-opportunità nispjega ftit tal-ġranet ilu waqt konferenza oħra tal-aħbarijiet il-laboratorju tagħna f'Mata Dei issa huwa wieħed mill-ewwel laboratorji fl-Ewropa fid-dinja fil-fatt li qiegħed juża testijiet, li qed juża apparat biex dawk il-swab tests li nieħdu mhux biss inkun jista' jgħid hux pożittivi jew le, imma wkoll biex ikun jista' jibda jkollu indikazzjoni ta' liema varjant huma. U għalhekk f'dawn il-ġranet qed nkunu nafu b'mod iżjed preċiż kemm qed ikollna mill-varjant Ingliż jew varjanti oħrajn ġewwa pajjiżna. Ngħid li l-varjant li għandna ġewwa pajjiżna huwa l-varjant Ingliż. Il-varjanti minn pajjiżi oħra ma rajniex kellna każ wieħed biss tal-varjant tas-South Africa ftit tal-ġimgħat ilu ma rġajniex rajna bħalu. Però l-varjant Ingliż jidher li issa qed ikun responsabbli, qed ikun il-kawża ta' madwar 2/3, ġifieri ta' ftit iżjed minn 60% tal-każijiet ġodda li qegħdin naraw. Ġifieri jidher li l-varjant Ingliż bħalma ġara u bħalma qed jiġri fil-pajjiżi l-oħra tal-Ewropa ħa s-supravenza fuq il-COVID, il-coronavirus li kien qed jagħti il-COVID fix-xhur li għaddew. Il-varjant il-ġdid tal-Ingilterra mhuwiex iżjed perikolus individwalment, imma huwa iżjed kontaġġjuż. Ġifieri il-persuna illi kollu varjant Ingliż jista' iwasslu, jfirxu għand aktar persuni milli kien jiġri meta kien hemm il-varjant oriġinarju. Allura da kif ukoll, kif ġa spjegajna, l-għeja li tħossu ħafna nies jispjega n-numri illi qed ikollna f'Malta u madwar l-Ewropa illi qegħdin ikunu għoljin minn ġurnata għall-oħra. Madankollu ma jfissirx illi għax għandna l-ispjegazzjoni allura nistriħu hemmhekk. Fil-fatt dana jixprunana aktar biex iżjed inkunu responsabbli biex iżjed nieħdu dawk il-miżuri li hemm bżonn ħalli l-pajjiż kemm jista' jkun u l-persuni tal-komunità tagħna nżommuhom b'saħħithom u nżommuhom sikuri. Ħanejt naqra s-sitwazzjoni ta' Mata Dei. Aħna bħalma tafu intkom fil-bidu ta' din il-pandemija konna dejjem qegħdin ngħidu waħda mill-għanijiet prinċipali tagħna hu illi konna
servizzi tas-saħħa illi jistgħu jagħtu il-kura lil kull min għandu bżonn. Bħal da żmien sena f'Mater Dei kellna ITU waħda. L-ITU prinċipali illi kienet ilha sservina għal mindu fetaħ Mater Dei u ovvjament ħadet over mill-ITU ta' San Luqa illi kellha 21 sodda. Dik l-ITU għadha hemmhekk, parti minna 5 sodot jistgħu huma sodot ta' iżolament u allura jistgħu jintużaw għal pazjenti li jkunu pożittivi bil-COVID. Però kmieni fil-pandemija, ġifieri f'Marzu, April, Mejju tas-sena li għaddiet, konna żidna ħafna il-kapaċità tagħna illi noffru servizzi ta' ITU billi bnejna b'mod infrastrutturali swali ġodda tal-ITU ġewwa Mater Dei, ġibna l-apparat, il-ventilators, l-equipment liħor, il-monitors, u ħarriġna anka l-aktar mill-istaff tagħna biex ikunu kapaċi jagħtu servizzi ġodaw l-ITUs ġodda. Fil-fatt, bħalissa għandna apparti l-ITU prinċipali għandna 3 COVID ITUs illi huma miftuħin. Għandna 3 COVID ITUs illi flimkien ma' dawk in-numru ta' pazjenti bil-COVID illi qegħdin fil-COVID fil-ITU prinċipali ifisser li qed nagħtu l-kura lil 22 persuna li hija pożittiva għal COVID u 6 persuni oħra li kienu pożittivi għal COVID issa m'għadhomx imma xorta għad għandhom bżonn kura intensiva. Ġifieri, b'riżultat tal-coronavirus jew pazjenti pożittivi jew pazjenti illi m'għadhomx pożittivi m'għadhom fil-bżonn tal-kura intensiva kaġuna tal-coronavirus qed nagħtu l-kura lil 28 pazjent ġewwa l-Isptar Mater Dei. Irrid ngħid illi għandna ITU oħra, COVID ITU oħra li hija preparata, mhijiex okkupata bħalissa, però tista' tkun. U mbagħad jekk ikun hemm bżonn għandna l-5 ITU, COVID ITU, ġifieri s-sitt waħda b'kollox, inkluż is-7 waħda li għandna ta' tfal illi qiegħda standby wkoll. Ma daw qed trid isemmi li anke ġew Għawdex hemm ITU illi kibret sew il-kapaċità tagħha u hemmhekk hemm 5 pazjenti li qegħdin jieħdu l-kura minħabba il-COVID. Ġifieri aħna bħalissa għandna t-tielet COVID ITU li hija miftuħa mal-ITU oriġinali u għandna ITU oħra illi għad m'għandix pazjenti imma qiegħda on standby. Biex inkunu nistgħu nagħtu dawn is-servizzi kollha, ovvjament m'għandniex bżonn biss l-apparat, m'għandniex bżonn biss l-infrastruttura, m'għandniex bżonn biss is-sodot, m'għandniex bżonn biss il-ventilaturi u l-mediċini, imma għandna bżonn ir-riżorsa umana, il-professjonisti tagħna, it-tobba, l-speċjalisti, n-nurses, dawk kollha li jagħtu b'dedikazzjoni kbira minn hawnhekk m'għandix kliem biex nirringrazzjahom biżżejjed, xogħol 24 siegħa kuljum 7 fil-ġimgħa għal dawn ix-xhur kollha issa lill-pazjenti li huma morda bil-COVID. U biex inkunu nistgħu nleħqu ma' din id-domanda li għandna fuq is-servizzi tas-saħħa minn nhar is-sibt li ġej ħankunu qegħdin inwaffqu l-operazzjonijiet li mhumiex ta' emerġenza jew li mhumiex urġenti, x'fir dak li jsejjaħ elective surgery b'mod temporanju biex l-istaff, il-tobba, l-anestetisti, il-nursi speċjalizzati illi bħalissa ikunu jagħtu s-servizz tagħhom fis-swali tal-operazzjonijiet ikunu jistgħu jagħtu s-servizz tagħhom f'dawn l-ITUs u f'bnadi oħrajn għal pazjenti illi huma COVID. Ovvjament da jfisser illi ħajkun qed jonqos dat-tip ta' servizz ta' operazzjonijiet li mhumiex urġenti jew li mhumiex ta' emerġenza dawk jibqgħu jsiru, però il-pjan tagħna u illi la darba nkunu għaddejna minn din il-sitwazzjoni daw l-operazzjonijiet nirkuprawhom lura. Palma jaf kulħadd it-tilqim, il-programm ta' tilqim tagħna sejjer tajjeb ħafna u on track u r-riżultati li qegħdin joħorġu anke minn pajjiżna jindika b'mod issa ċar ħafna illi t-tilqima taħdem. Tantu hekk illi dik is-sezzjoni tal-popolazzjoni, ġifieri dawk il-persuni ta' illum minn fuq 80 sena illi kun ħadu l-ewwel doża u speċjalment dawk li ħadu t-tieni doża tal-vaċċin, ir-rata ta' infezzjonijiet serji f'din il-kategorija hija kważi non-eżistenti. Ġifieri minn dawn l-eluf kbar ta' persuni li tlaqmu bil-coronavirus, bil-vaċċin tal-coronavirus huma biss il-waħdiet illi qed ikunu infettati. U dan jkompli juri kif il-vaċċin verament kif kien hemm l-indikazzjoni mit-trials huwa effettiv f'aktar minn 90%
tal-pazjenti li jkunu ħadu it-tieni doża. Il-miżuri tal-lum qegħdin jitħabbru biex waqt li nkomplu nżidu il-protezzjoni taċ-ċittadini tagħna bil-vaċċin, nkomplu nrażnu il-firxa tal-mikrobu. U dan nrażnuh billi kemm jista' jkun niskoraġġixxu il-kontatt soċjali. Mill-bidunet huwa ċar illi dan il-mikrobu jittieħed minn persuna l-oħra meta jkun hemm kontatt ravviċinat, u allura parti li nibsu l-maski naħslu dejna nqogħdu attenti milli jekk nkunu ma nifilħux ma nħorġux mid-dar, imma anka f'persuni li jista' ma jkunux sintomatiċi u għadhom ma ħadux it-tilqima speċjalment jistgħu xorta jferxuh. U allura il-miżuri li qegħdin nagħmlu llum huma kollettivament intiżi biex innaqsu il-kontatt soċjali. Il-kontatt soċjali hija ħaġa li l-bniedem ma jgħix mingħajrha. Imma f'dan il-mument il-miżuri li rridu nieħdu li kull wieħed waħda minna irid jieħu responsabilità wkoll illi ħarishom huwa eżatti biex inneħħu l-kuntatt soċjali. U da fl-isferi kollha, mill-isport għall-gyms, għall-ħwienet illi mhumiex essenzjali għall-ħajja ta' kuljum, għas-servizzi li mhumiex essenzjali għall-ħajja ta' kuljum, għall-iskejjel tagħna, għall-qudies. Jiena llum wara nofsinhar kelli l-opportunità li nitkellem mal-Arċisqof ta' Malta, nirringrazzja lilu u l-kollegi tiegħu u l-kurja tal-mod kif mal-ewwel fehem il-bżonn ta' miżuri anka f'attivitajiet reliġjużi u b'effett immedjat ħajkun qiegħed iħabbar, il-kurja ħadkun qiegħda tħabbar kif ħajkun hemm tnaqqis fil-fatt ħajjef il-qudies ħlief dak il-qudies li huwa assoċjat mal-funerali. U naturalment jekk ikun hemm tieġ tista' ssir iċ-ċelebrazzjoni tal-wedding innifsu ma mhux ir-reception. Ir-reception tat-tieġ u laqqas il-quddiesa tat-tieġ. Però nerġa' ngħid irid nirringrazzja mill-Arċisqof u fis-sigħat li ġejjin ħajkun qiegħed jagħti aktar dettalji dwar kif ħajjiġi affettwat. Nerġa' ngħid dawn il-miżuri kollha u oħrajn li semma l-Prim Ministru huma ntiżi biex naqtaw kemm jista' jkun il-kuntatt soċjali. U allura wieħed irid jifhem, kull persuna, kull ċittadin tifhem illi anka forsi dak li mhux miktub bl-iswed fuq l-abjad, wieħed għandu juża r-responsabilità personali tiegħu u fejn jista' jaqta' l-kuntatt soċjali. Nerġa' ngħid hija kontra il-natura ta' kull wieħed waħda minnha illi naqtaw dal-kuntatt soċjali, imma f'dan il-mument huwa neċessarju. Ħanejt ftit punti żgħar dwar il-contact tracing. Il-contact tracing huwa essenzjali biex wieħed kemm jista' jkun jidentifika dawk il-każijiet pożittivi billi nagħmlu ħafna testijiet u aħna nagħmlu il fuq minn 4,500 test kuljum. Waħda mill-ogħla, probabbilment l-ogħla rati tat-testjar ras imbras fl-Ewropa kollha, jekk mhux fid-dinja. Imma mbagħad dawk il-pazjenti li jkunu pożittivi jridu niżolawhom, rridu niżolaw kemm jista' jkun in-nies ta' madwarhom. Iżjed ma jkun hemm nies imlaqma inqas dan il-contact tracing jibqa' importanti imma sallu għadu importanti ħafna. Naturalment, meta n-numri jibdu jikbru, il-xogħol, il-pis tax-xogħol tal-contact tracing fuq il-speċjalisti t-tobba u l-staff tagħna ikompli jikber. U bħalissa iva n-numru ta' każijiet ġodda bħalma jaf kulħadd huwa għoli u allura il-contact tracing x-xogħol fuq ikun akbar. Aħna qegħdin naċċertaw u anka qed nżidu r-riżorsi umani anka f'dan is-settur biex kull min ikun pożittiv nilħquh kemm jista' jkun malaj, ġeneralment f'temp ta' 24 siegħa, u mbagħad ukoll fil-ġranet ta' wara nilħqu dawk il-persuni kollha illi jien li kellhom kuntatt ravviċinat ma' dal-persuna kontaġġuż. U allura nkomplu anke f'dawn il-ġranet nżidu l-ammont ta' riżorsi anka billi issa nkunu qegħdin innaqsu l-attività fiswali tal-operazzjonijiet ħajkun anka aktar riżorsi umani speċjalizzati li nistgħu nużaw f'dan is-settur biex il-contact tracing nżommu kemm jista' jkun aġġornat. Fej jidħol il-vaccine rollout, jiġifieri il-mod kif qegħdin nagħtu t-tilqima, kif qegħdin nagħtu t-tilqim, il-figuri huma tajbin ħafna. Bħalissa qegħdin nagħtu bejn 3,500 u 4,000 doża kuljum. Bejn 3,500 u 4,000 doża tal-vaċċin kuljum lill-residenti f'Malta u Għawdex.
sa llum nkunu lħaqna viċin il-110,000 xi 109,000 doża li jfisser li aktar minn 16 kważi 17% tal-popolazzjoni Maltija u Awċija illi hija titolata għal vaċċin ħatkun ħadet mill-inqas l-ewwel doża u aktar minn 8% ħajkunu ħadu t-tieni doża. Dina bħalma wieħed jaf għax qalet kemm il-darba hija l-ogħla rata b'ħafna fl-Unjoni Ewropea. L-aktar nies vulnerabbli huma l-aktar nies li qed jieħdu l-vaċċin kmieni u allura dawk il-persuni ta' fuq 80 sena issa ilħaqna aktar minn 4 minn kull 5 minnhom, ġifieri aktar minn 80 fil-fatt qegħdin madwar 82% tal-persuni kollha li għandhom 80 sena jew fuqhom u dawk il-persuni ta' kull età ma li għandhom mart kroniku, ġifieri dawk li huma vulnerabbli, hemmhekk ukoll biżna n-nofs u tajna l-vaċċin il-55%. Fil-ġranet u fil-ġimgħat li ġejjin inkomplu nlaqmu il-dawn il-gruppi kif ukoll issa mill dawn il-ġranet beda tilqim għal dak il-cohort, dak il-grupp ta' bej 60 u 79 sena, ta' bej 60 u 79 sena. Ħafna minn ċittadini ta' din l-età diġà bdew jirċievu l-appuntamenti biex jieħdu tilqim xi wħud diġà ħaduh, però dan huwa grupp kbir ħafna ta' 20,000 u allura wieħed jista' jifhem illi mhux kulħadd ħajrċievi l-appuntament, l-ittra tal-appuntament f'salt. Ġifieri ħajkun hemm persuni li qegħdin f'din l-age group ta' bejn 60 u 79 sena illi għadhom ma rċevux l-invit imma li ħerċevuh fil-ġranet illi ġejjin. It-targets tagħna dejjem kienu u din għadnija fl-aħħar tas-sena li għaddiet illi nilħqu noffru t-tilqima lill-poplu Malti Awċi kollu sal-aħħar ta' din is-sena illi nilħqu l-herd immunity sal-aħħar tas-sajf u li nkunu laqqamna l-vulnerabbli u konna ddefinejna l-grupp tal-vulnerabbli dawk li għandhom mart kroniku serju u persuni fuq 70 sena sal-aħħar ta' Mejju. Daw kienu t-targets tagħna fl-aħħar tas-sena li għaddiet. Illum dawn it-targets naqasnihom. Ġifieri aħna qegħdin naraw illi mhux biss nkunu laqqamna l-persuni ta' 70 sena u fuqhom, imma din niżinnija sa' 60 sena, ġifieri nkunu laqqamna persuni ta' 60 sena u fuqhom u dawk vulnerabbli u l-frontliners mhux sal-aħħar ta' Mejju imma sal-aħħar ta' April. Ġifieri waqt li nżilna u żidna dak il-grupp ta' bejn 60 u 70 sena ħankunu wkoll igwadanjajna xahar. U l-istess għal herd immunity qegħdin nimmiraw illi minflok tkun lejn l-aħħar ta' Settembru tkun madwar 5 ġimgħat qabel. Ma dan il-koll ma dawn il-figuri wieħed ukoll iżid illi f'dawn il-ġranet possibilment anke minn għada stess qegħdin nistennew l-aħbar mingħand l-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini illi ikollna d-dispożizzjoni tagħna anke r-raba' vaċċin li huwa l-vaċċin tal-Johnson & Johnson illi aħna wkoll għandna madwar 250,000 tilqima ordnata minn għandu. Jiena ma nistax qabel ma nikkonkludi ma nsemmix u ma nirringrazzjax lill-frontliners tagħna, l-mediċi tagħna, l-nies li qegħdin ta' kuljum ikunu fuq quddiem biex jieħdu ssib il-pazjenti tagħna, dawk li jieħdu l-swabs, dawk li issa jagħtu t-tilqima, dawk li jieħdu ssib il-pazjenti tagħna fl-isptarijiet, dawk li jagħmlu contact tracing, dawk in-nies tal-procurement li qegħdin jaħdmu lejl u nar biex jasal iżjed vaċċin ġewwa pajjiżna, dawk in-nies tal-FMS li qegħdin jirranġaw ċentri biex ikollna ċentri ta' vaċċinazzjoni. Għada jiftaħ ċentru ta' tilqim kbir ġewwa l-Emcast, il-ġimgħa jiftaħ ċentru ta' tilqim kbir ġewwa l-Awrora ġewwa Għawdex biex bekk inkomplu waqt illi nieħdu ħsieb illi nżommu kemm jista' jkun il-virus milli jinferex nkunu qegħdin nattakkaw billi nagħtu t-tilqim. Probabilment dan huwa wieħed mill-iżjed perjodi diffiċli li qed jiffaċċja mhux biss pajjiżna li qed tiffaċċja l-Ewropa, probabbilment li qatt tiffaċċjat id-dinja. Dal-perjodu nelbuh bix-xjenza tal-miżuri li qegħdin ndaħlu bix-xjenza tat-tilqim imma wkoll nerbuh bis-solidarjetà. Ix-xjenza u s-solidarjetà. Flimkien jekk aħna nibqgħu nieħdu ħsieb xulxin, dal-perjodu ta' dlam jgħaddi u x-xemx titla' wkoll.
Grazzi. Aħna minna ta' saħħa pubblika dejjem insegwu x'inhi għaddejja bħala sitwazzjoni, dan kien virus li kkaġuna dil-pandemija li dejjem kien qed itina sfidi. Sfidi biex aħna nkun nistgħu nikkontrollaw il-firxa tiegħu, però bħalma konna qegħdin naraw f'dawn l-aħħar xhur ukoll beda joħroġ il-varjant, diversi tipi ta' varjant li dawn nafu l-impatt tagħhom qiegħed ikun jagħmel impatt kbir fuq it-trasmissjoni fil-komunitajiet kemm ta' Malta kif ukoll ta' barra minn Malta u l-impatt qiegħed hemmhekk fuq iżjed firxa. U allura minn dan l-evalwazzjoni li għamilna u anke permezz ta' testijiet li issa kellna real-time information ta' vera il-varjant kemm qiegħed ikun jikkontribwixxi għall-ammont ta' każijiet pożittivi li qed ikollna fil-komunità u anke li llum ħareġ li dan il-varjant issa qed ikun kaġun ta' 61% tal-positive cases milli qiegħed ikollna, allura kien il-mod li rridu immedjatament indaħlu dawn il-miżuri fil-post biex aħna nkomplu niġġieldu l dan il-virus billi aħna dejjem nagħmlu miżuri li jkunu jistgħu jagħmlu impatt fuq is-sitwazzjoni. L-għan prinċipali tagħna kien dejjem li nikkontrollaw is-sitwazzjoni, imma iktar u iktar li aħna il-pazjenti tagħna li jkunu pożittivi dejjem nagħtuhom l-aqwa kura li huma jistgħu jkollhom. U allura għalhekk għandna iswali u hemmhekk qegħdin nipprovdulhom it-trattament, imma wkoll għan prinċipali huwa li aħna nevitaw l-imwiet kemm nistgħu. U bil-kura u bis-sitwazzjonijiet ta' provision ta' treatment li aħna għandna rajna li jekk tħares lejn l-mwiet li qiegħed ikollna huwa numru ta' mwiet li kull mewt aħna tara kif tista' tipprevenija, però jekk tħares lejn ir-rata ta' mortalità f'Malta meta tqabbilha ma' pajjiżi oħrajn aħna qegħdin l-20 post fl-Unjoni Ewropea fejn għandek pajjiżi oħrajn kbar bħal Spanja, Franza, l-Italja li għandhom rati li huma ħafna iktar għoljin minn tagħna. U dan irridu nżommuh b'diversi modi billi nibqgħu aħna nagħmlu t-testijiet lil persuni, il-swabbing centers tagħna qegħdin miftuħin hemmhekk, għamilna iktar kapaċità biex nagħmlu iktar testijiet kemm bil-PCR kif ukoll bir-rapid testing li wkoll huwa mezz tat-testjar li huwa utli ħafna, infatti ħafna mill-każijiet li qegħdin jiġu rrappurtati qegħdin ikunu wkoll minn dawk ir-rapid testing li jkunu joħorġu reattivi pożittivi meta jkollok persuni li huma simptomatiċi. U anka li aħna nikkuraw il-pazjenti u inti hemmhekk allura tkun tista' tibqa' tnaqqas il-mortalità. Għandna wkoll il-miżuri li qegħdin hemmhekk biex kemm nistgħu innaqsu n-numru tal-każijiet u anka li inti permezz tal-vaccination hemmhekk diġà qegħdin naraw l-impatt. Qegħdin naraw l-impatt kemm fuq dawk in-nies li qegħdin jidħlu l-isptar għaliex jekk tħares lejn l-etajiet tal-persuni li qegħdin jidħlu l-isptar, qegħdin naraw li l-etajiet ta' persuni li huma iktar anzjani qiegħed dejjem jonqos. U anke jekk tħares lejn il-mortalità, l-average age tal-mortalità issa dejjem qiegħda tonqos u allura hemmhekk qed turi li dan il-vaccine iva qiegħed jagħmel impatt billi jnaqqas il-riskju ta' persuni li jkollhom komplikazzjonijiet u anke innaqqas ir-riskju tal-imwiet. Allura sakemm aħna ħanibqgħu għaddejjin bir-rollout tal-vaccination program biex nipproteġu lil persuni permezz tat-tilqim, ukoll aħna nibqgħu għaddejjin bil-public health measures li jinkludu iżolazzjoni, kwarantina tal-persuni u anka dawn il-miżuri li l-għan tagħhom huma li aħna naqsu l-ammont ta' nies li jkunu qegħdin jiltaqgħu flimkien u l-ammont ta' kuntatti li persuni jkollhom. Għaliex bir-rata ta' trasmissjoni, bir-rata ta' dan il-varjant li għandna fil-komunità huwa faċli ħafna li inti tista' tiltaqa' ma' persuna li jkun jista' jġor dan il-mikrobu jkun qed jinfetta lil ħaddieħor. Allura, dan il-mod aħna nagħmlu l-appell tagħna biex il-dawk in-nies kollha li aħna qegħdin nibatulkom l-invitation biex tiġu titlaqmu, ilqgħu dan l-invitation u naraw li aħna f'Malta għandna uptake tajjeb ħafna, ġifi vaccine hesitancy għaw Malta literalment tara li m'għandniex meta tqabbilha ma' pajjiżi oħrajn, imma wkoll li aħna nsegwu dawn il-miżuri li għandna fil-post, inkunu responsabbli li dawn il-miżuri vera huma miżuri li huma ħorox, imma importanti li aħna flimkien insegwu dal-miżuri biex aħna nkunu żgur li nkunu qegħdin naraw kif nistgħu innaqsu il-firxa ta' dan il-virus. Niftakru li huwa varjant li qiegħed jinfirex, huwa varjant li huwa trasmissabbli ħafna iktar mill-virus li nafu li kellna qabel. U dis-xenarju qegħdin narawh mhux biss f'Malta, imma qegħdin narawh ukoll f'pajjiżi oħrajn. U allura importanti nappellaw għal responsabbiltà mingħand kulħadd. Grazzi.
Għan Falzona għal Television Malta għandi żewġ domandi għal kull kelliem jekk jogħġbok. Prim Ministru, il-varjant tar-Renju Unit blimma mod ħarbet il-pjanijiet tal-Gvern biex sa Mejju il-pajjiż ikun business as usual. It-tieni domanda, għaliex ma nħassitx il-ħtieġa li l-portijiet u l-ajruporti jingħalqu? Ħajkun hemm iktar kontrolli u jekk iva b'mod konkret ser ikunu. Dr. Fern, għal dawk l-appuntamenti u l-operazzjonijiet mhux urġenti li ġew posposti mill-ġdid, hemm xi pjani ta' kontingenza biex dawn in-nies affettwati jkun hemm żmien raġonevoli biex mill-ġdid ikollhom appuntament ieħor? U semmejt il-Johnson & Johnson inti li għandna bħala pajjiż 250,000 doża ordnati. L-ewwel allokazzjoni tal-pajjiż tagħna kemm ħad tkun? U l-Professur Charmaine Gauci, bħala eżempji dawk il-ħwienet li mhumiex essenzjali, li huma li ħalqu bħala eżempji li ma tib ta' ħwienet. U l-qorti fuq parir tiegħek miftuħa tibqa'? Grazzi. Grazzi Glenn, il-miżuri restrittivi li għandna kemm fl-ajruport kif ukoll il-port ġew riveduti u huma meqjusin bħala suffiċjenti sabiex jilqgħu għal tixrid ta' infezzjonijiet. Fil-fatt jekk wieħed jara r-rata li biha passiġġiera qegħdin jaslu lejn l-Gżejjer Maltin niżlet għal livelli baxxi u għal daqstant inżammet għal dak li huwa neċessarjament essenzjali. Għal-rigward id-domanda dwar il-varjant, naturalment dan ġab pressjoni akbar fuq żieda fir-rata ta' infezzjonijiet u naturalment dik hija xi ħaġa li aħna rridu nikkontrollaw. Kienet xi ħaġa li l-Ewropa kollha, id-dinja kollha ma preveditix, l-xjenza ma preveditix, però il-pjan jibqa' wieħed li nżidu il-rata ta' tilqim nibqgħu inġibu kemm jista' jkun dożi tal-vaċċin f'Malta, inlaqmu bis-saħħa kif qegħdin nagħmlu sabiex naraw illi pajjiżna jirritorna normalità kemm jista' jkun malajr. Grazzi. Saqsejtni Glenn dwar il-servizzi tas-saħħa li aħna ħankunu qegħdin issa naqsu biex diljaw ma' situazzjoni kif ħankunu qegħdin nirkupraw. Mela aħna fil-bidu tal-pandemija ġifieri għal Marzu April tas-sena li għaddiet, konna waqafna mhux biss l-operazzjonijiet li mhumiex urġenti, l-elective surgery, ma waqafna l-outpatients, waqafna l-screening, waqafna numru ta' servizzi oħrajn li għal numru ta' xhur mhux Malta biss, ma prattikament l-isptarijiet kollha tad-dinja kienu wafuhom. Aħna kien hemm sptarijiet li baqgħu hekk. Aħna għal ħabta ta' Mejju u Ġunju ġejna bdejna nżidu u nagħtu dawn is-servizzi. F'dan il-perjodu ħafna minn dawk is-servizzi li konna waqajna lura fihom bħal screening tal-kanser irkuprajnieh jew qegħdin nirkupraw. Ġifieri nieħdu l-screening tal-kanser bħala eżempju, il-colorectal u cervical irkuprajnieh, il-breast screening għadna qegħdin nirkupraw. Din id-darba issa ma waqqafniex is-servizzi li konna waqafna qabel, imma naqqasna biss, jew waqafna biss, jew ħankunu qegħdin nwafqu minn nhar is-sibt l-operazzjonijiet li mhumiex urġenti, l-operazzjonijiet urġenti u ta' emerġenza jibqgħu jsiru biex il-professjonisti, it-tobba, n-nurses speċjalizzati inkunu nistgħu nużawhom għal contact tracing, ġol ITUs, għat-tilqim u biex inkunu nistgħu nikkontrollaw aħjar is-sistema tal-COVID. Iva, palma għamilna bis-servizzi li konna waqafna f'April u f'Mejju, għandna diġà pjan ta' kontingenza għal dawk il-persuni li jkunu issa ħajjitilfu l-appuntament tagħhom għall-operazzjoni, nisperaw li dal-perjodu ma jkunx perjodu twil, biex imbagħad nirkuprawhom f'kemm jista' jkun żmien qasir. Fil-fatt, aħna diġà ħriġna sejħa u f'dawn il-ġurnati nkunu qegħdin nerġgħu noħorġu xi ħaġa simili biex ikollna dik li qed nsejħu la pandemic reserve. Ġifieri anke la darba tgħaddi l-pandemija mhux nerġgħu morru lura kollox kif konna f'Jannar u frar tas-sena li għaddiet, imma dejjem inżommu riserva żejda ta' infrastruttura, anke jekk hemm bżonn ta' HR biex jekk xi darba terġa' tinqala xi ħaġa simili bħal di inkonnu nistgħu waqt li niddiljaw mal-pandemija nibqgħu nagħtu servizzi tas-saħħa li huma essenzjali għax bħalma taf inti mhux il-COVID biss teżisti ma jeżisti mart ieħor. Il-tilqima tal-Johnson & Johnson għadna nistennew illi tkun awtorizzata mill-European Medicines Agency. Aħna formati li għada ħassir laqa pjuttost speċifikament fuq hekk, mhux neċessarjament għada tinqata', aħna nisperaw li tinqata' għada u fil-viċinu li tkun favorevoli. Palma ġara bit-tilqim ieħor ma nkunux nafu
x'kemm ħatkun il-konsinja illi ħatasal Malta immedjatament sakemm ikun hemm l-awtorizzazzjoni. Jiġifieri la darba jkun hemm dik l-awtorizzazzjoni, ġeneralment f'temp ta' ftit sigħat, ftit ġranet ikollna l-ewwel indikazzjoni u hopefully jibda jkollna dan it-tilqim li nistgħu nżiduh mal-programm li għandna. Il-vantaġġ tal Johnson & Johnson huwa li tittieħu biss doża waħda, allura m'għandek bżonn tieħu tieni doża biex ikollok l-immunità għolja mal-ewwel. Fuq il-mistoqsija dwar li huma l-ħwienet li huma non-essential li ħajkunu qegħdin jingħalqu, dawn jinkludu dawk il-ħwienet tal-ħwejjeġ, ħwienet li jbiegħu l-sportswear, dawk li jbiegħu il-ġollerija, handbags jew inkella prodotti tal-ġilda, għandna wkoll dawk li huma perfumeriji, dawk li jbiegħu prodotti tal-beauty, haberdasheries, soft furnishings, ħwienet tas-souvenirs, discount stores, luggage shops, toy shops, hobby shops, ħwienet li jbiegħu l-amara, florists, vaping shops, u anka barra dawn huma l-ħwienet. Imbagħad għandna s-servizzi non-essential services li dawn jinkludu dawk non-essential services bħal hairdressers, barbers, beauticians, spas, nail artists, nail technicians u tattooists. Fil-mistoqsija dwar il-qorti nfakkarkom li fil-qorti aħna għandna mezzi ta' mitigazzjoni u anka standards li qegħdin hemmhekk biex ikun hemm nuqqas ta' trasmissjoni u anka mitigazzjoni ħalli bekk nkun nistgħu innaqsu r-riskju li jkun hemm f'dawn il-postijiet, però għalissa dawn ħajkunu jibqgħu miftuħin. Julia. Hey, good evening, Julia Margaret from Times of Malta. I only have 2 questions, please. Should the vulnerable and elderly stay indoors once more, like they were asked to do so last year? And will you be declaring a public health emergency? Thank you. Grazzi, Julia. Il-domanda dwar public health emergency, domanda l-oħra dwar vulnerabli tweġiba Superintendent tas-Saħħa Pubblika, sena ilu kellna xenarju differenti, prinċipalment billi ma kellniex il-vaċċin. Min sen ilu sal-lum tallimna ħafna ukoll u llum qegħdin naraw illi bis-saħħa tal-qafas legali li joħroġ mill-Public Health Act stajna nagħmlu dawn il-miżuri kollha flimkien ma' Superintendent tas-Saħħa Pubblika, flimkien mad-Deputat Prim Ministru, flimkien ma' numru ta' esperti tas-saħħa oħra li ddiskutejna magħhom. Nisqar illi l-ħfef ħaġa llum tkun illi nixħtu ir-responsabbilta kollha fuq is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika. Maħniex lesti li nagħmlu hekk. Ir-responsabbilta nerfawha kollettivament flimkien is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika, id-Deputat Prim Ministru, jien nerfawha flimkien u nibqgħu naħdmu b'responsabbilta u b'sens ta' dover lejn pajjiżna sabiex nagħtu dak kollu li nistgħu għal dan il-pajjiż li tant inħobbu sabiex nersqu lura lejn in-normalità mill-aktar fis. Domanda l-oħra dwar il-vulnerabbli? Dwar l-anzjani nafu li l-anzjani huma dak il-grupp l-iktar li huma vulnerabbli barra l-età biss ukoll nafu li iżjed ma' persuna jikber iżjed għandu ċans li jkollu mart li huwa kroniku u allura jpoġġihom f'dil pożizzjoni ta' vulnerabilità. U għalhekk li aħna qegħdin inlaqmu lil dawn il-persuni skont l-età, jiġifieri aħna diġà għandna issa dawk in-nies li huma tal fuq minn 80 sena li l-maġġor parti tagħhom huma mlaqmin u bil-mod il-mod aħna niżlin l-isfel ukoll fl-etajiet kollha l-oħra. Però bir-rata ta' trasmissjoni li għandna fil-komunità importanti li aħna nkomplu nipproteġu lin-nies anzjani u n-nies li huma vulnerabbli u allura rakkomandazzjoni bħalissa huma li kemm jista' jkunu huma dejjem iżommu mal-babil tagħhom. Għaliex meta inti tkun qiegħed iżomm mal-babil tiegħek inti għandek dawk in-nies li huma qegħdin ikunu miegħek dejjem. Importanti wkoll li meta persuni ħajkollhom bżonn joħorġu biex jagħmlu l-qaddijiet essenzjali, importanti li huma wkoll ikunu qegħdin jevitaw postijiet fejn jista' jkun hemm iktar nies, jevitaw ħin li jkun hemm iktar nies u anka importanti li dejjem nibqgħu nużaw dawn il-mezzi ta' prevenzjoni li jinkludi l-użu tal-maskra, li naħslu jdejna ta' spiss u li nżommu distanza minn ħaddieħor. Nselmilkom Ġejka Kwalina mill-Malta Independent. Prim Ministru, għalfej rreżistejtu mill-issejħu anke lockdown anka
ma tħossx li kienet kontradizzjoni li kien hemm anke ċertu unions qegħdin jissejħu għal iktar miżuri jiġu fis-seħħ. U daw fl-istess ħin ovvjament qed jimxu ma' xjenza wkoll. Ma taħsibx li hija kontradizzjoni li l-gvern qed jgħid li qed jimxi ma' xjenza u ma fl-istess ħin il-unions qed jgħidu li wkoll qed jimxu ma' xjenza iżda l-miżuri li qed jiġu introduċuti mhumiex jaqblu ma' tal-unions. It-tieni mistoqsija hija l-Professur Gawci. L-rwol tiegħek hija li tagħti stampa ċara lill-gvern rigward miżuri. Għaliex qatt ma ħassejt li għandna bżonn lockdown jew iktar miżuri qabel u jekk kont tal-fema li għandna nintroduċu lockdown, qatt ħassejtek miżmuma minn xi ħadd li għandek tirrekomanda. Mistoqsija Deputat Prim Ministru rigward il-vaċċin konferma ta' kemm qed nistennew li jingħataw tilqim kuljum naf li l-Prim Ministru semma wkoll madwar 5,000 fil-Parlament. U l-aħħar mistoqsija ma nafx hux id-Deputat Prim Ministru jew Prof Gawci tista' twieġibni. Li huma dawk il-ħwienet li ma jistgħux jiftħu għada u jgħoddu għal siti ta' kostruzzjoni u anke għal Old People's Homes f'dak ir-rigward anke peress li introduċejna il-miżuri l-ġodda ġematejlu li Old People's Homes ħajrilaxxaw il-miżuri. Hemmhekk fiex bqajna. Grazzi. Ma morniex għad-deċiżjoni dwar lockdown għaliex il-parir xjentifiku li ngħata lilna mill-Awtorità tas-Saħħa Pubblika kien li ma morrux f'dik id-direzzjoni. Madankollu joħroġ ċar mill-miżuri li ħabbarna llum bżieda mal-miżuri li ħabbarna ftit tal-jiem ilu bżieda mal-miżuri l-oħrajn li diġà kien hemm fis-seħħ. Illum qegħdin nirrestrinġu l-attivitajiet għal dawk li huma essenzjali. Siti ta' kostruzzjoni ma semmewx mis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, però naturalment tkun tista' twieġeb f'aktar dettalji. Il-numru kelli l-opportunità diġà ngħid waqt il-konferenza tal-ħabarijiet li qed inlaqmu bejn 3,500 u 4,000 persuna kuljum. Ġifier nagħtu bejn 3,500 u 4,000 doża tal-vaċċin kuljum. Illi hija rata għolja ħafna. Ngħid l-ogħla rata ras imbras fl-Unjoni Ewropea kollha. U l-target tagħna u li nkomplu din ir-rata u li meta fil-ġimgħat li ġejjin jibqgħu jkollna numru akbar ta' vaċċin li qed jasal, nużaw il-vaċċin kollu li jasal. Ġifieri aħna mill-bidunet kienet il-policy tagħna, l-politika tagħna u hekk irnexxilna nagħmlu li nagħtu t-tilqim kollu li jasal. Nżommu riserva żgħira li hija tat-tieni doża, imma dak it-tilqim kollu li jasal nużaw. Ġifieri m'għandniex tilqim illi mhuwiex assenjat il-pazjenti illi qiegħed fil-freezers tagħna. Ovvjament, meta tasal konsinja jgħaddu ftit ġranet sakemm din il-konsinja nużaw minnha. Imma apparti minn dawn l-4-5 ijiem illi nkunu qegħdin biex nużaw dik il-konsinja qegħdin nużaw it-tilqim kollu. Rigward il-djar tal-anzjani, jiena bi pjaċir ngħid li dan ġa ħabbarni li laqamna l-fuq minn 90%, anzi issa żidna aktar minn 90% x'kienet fadal xi nies li jew kienu ma jfirħux jew kienu kwarantina meta laqamna l-ewwel darba ta' residenti u issa wkoll carers fid-djar tal-anzjani. Ġifieri strictly speaking id-djar tal-anzjani llum il-persuni li hemm jgħixu ġo fihom huma protetti. Però aħna nafu li t-tilqima taħdem mhux 100%, taħdem 95-94% li jfisser illi ħajkun hemm numru żgħir inqas minn wieħed minn kull 10 illi xorta tista' minkejja li jkun imlaqqam tista' teffettwaha. U allura meta n-numru fil-komunità jkunu kbar, anke għal dan il-wieħed minn 10 rridu nipproteġu. Allura għalkemm vera 15 ilu konna għedna issa imlaqmin 90% tar-residenti ta' djar l-anzjani wasal iż-żmien li naħħu shielding, peress li n-numru għadhom kbar fil-komunità anke biex nipproteġu dak il-persentaġġ żgħir illi jista' jkun li fuqhom il-vaċċin ma jaħdimx, għax din hija n-natura tal-vaċċin, għal-issa qed dawk il-miżuri qed inżommuhom in place. Il-mużuri li jkunu rakkomandati dejjem ikunu bażati u jkunu proporzjonati skont is-sitwazzjoni. Ġifieri fejn inti tara li inti għandek il-firxa li tkun qiegħda tinfirex malajr, hemmhekk trid tara li ħajkollok bżonn tagħmel restrizzjonijiet. U bħalma rajna propju llum li ħarġu r-riżultati li aħna għandna 61% tal-każijiet pożittivi li qegħdin ikunu l-varjant, milli dak rajna wkoll li dan il-varjant qed jinfirex malajr, allura hemmhekk mill-ewwel illum ħarġet ir-rakkomandazzjonijiet li iva għandna bżonn ikollna iktar miżuri stretti. U għabbażi ta' dan qegħdin nagħmlu dawn il-miżuri. Dejjem inti tagħmel proporzjonat għal dak li inti għabbażi x-xjenza xi tkun qed tgħidlek, x'inhuwa s-sitwazzjoni x'qiegħed jinfirex, nitalmu wkoll minn dak li ħadem barra minn Malta u naraw kif dak jista' jkun adattat għal Malta wkoll.
Hi, can you hear me? Iva, Yes. Okay. First of all, can someone clarify if childcare centres have been closed or not? Prime Minister, a couple of questions. First of all, you're saying this isn't a lockdown, but it looks very much like a lockdown. Why isn't it a lockdown? Secondly, last week you said that no one would want to be Prime Minister right now. It's only getting harder. There's a lot of anger and there's a lot of fear out there. Everyone either seems to be saying we're not doing enough or we're doing too much. Can you assure us that you still want to be Prime Minister and that you're still the right man for the job? And thirdly, last year you gave up your salary for a month at the start of the pandemic. Will you do so again this time around as a sign of solidarity to all those workers who risk losing their jobs or who might have to quit their jobs now to stay with their children at home? And will you instruct your cabinet to do the same? Xiaoming Gauji, last week you said that restaurants don't pose a risk. Now practically everything has closed down. Everyone's wearing masks and cases have never been higher. Can we see this scientific evidence that you're basing your decisions on, or is it all just guesswork, optics, and reacting to public fear and anger? And Chris Fern, can you start providing a daily update on how many people are in ITU? And can you clarify if the vaccine is still effective on the UK variant, or are we going to need boosts? Thank you. grazzi Tim. Napprezza kieku l-Supretendent tas-Saħħa Pubblika kif ukoll id-Deputat Prim Ministru jiġu indirizzati b'aktar dekor u rispett. Id-dover tagħna huwa li nwieġbu għad-domandi kollha tal-midja, m'hemmx raġuni għal dan ma nagħmluhx mod li jirrispetta id-dekor li huwa xieraq. Fl-aħħar mill-aħħar ejja nifhmu li aktar ma l-koll kemm aħna nevitaw spiritu ta' konfront u naħdmu billi niġbdu ħabel wieħed f'direzzjoni waħda, nagħmlu l-isforz kollu li nifilħu sabiex il dan il-pajjiż immexxuh il quddiem, aktar iċ-ċans ta' suċċess se jkompli jikber. Għar-rigward lockdown, il-miżuri li għamilna iżommu l-attivitajiet għal dawk li huma neċessarji għax-xogħol għal postijiet tax-xogħol essenzjali u għal dak li huwa strettament neċessarju sabiex il-ħajja ta' kuljum tkun tista' tkompli għaddejja. Determinat li nibqa' naħdem bis-saħħa mill-kariga tiegħi ta' Prim Ministru ta' dan il-pajjiż kif għamilt minn Jannar tas-sena li għaddiet b'impenn, b'dedikazzjoni, b'responsabilità u billi nagħti l-enerġija u s-saħħa kollha tiegħi sabiex nara lil dan il-pajjiż jimxi il quddiem. Iva għaddejna minn xhur ta' sfida illi id-dinja kollha qatt marat bħalhom, gburi li kont fdat u għadni fdat minn nies sabiex immexxi lil pajjiż f'dan il-mument ta' sfida u determinat li minn mument ta' sfida immexxi lil pajjiż il quddiem sabiex jerġa' jiġi fejn verament jixraqlu. Determinat ukoll illi nibqa' niżgura li ma jkunx hemm nies li jitilfu xogħolhom u l-għajxin tagħhom. U għaldaqstant l-importanza tal-miżuri li għamilna fl-aħħar xhur biex nipproteġu l-impjiegi u d-domanda ir-risposta tagħha tajta inti stess. Kemm kienet l-importanza tal-weight supplement sabiex niżguraw illi impjiegi ma jintilfux għaliex is-salarju tan-nies niżgurawh mhux billi kollha kemm aħna nċedu biċċa mis-salarju tagħna u nagħtu għal min tilef ix-xogħol, imma billi niżguraw li ħadd ma jitlef ix-xogħol tiegħu li nibqgħu nagħtu support sħiħ lill-employers sabiex iżommu lin-nies fl-impjieg u billi nagħtu s-serħan il-moħħ lill-impjegati kollha ta' dan il-pajjiż illi mhux se jitilfu l-ħobża tagħhom ta' kuljum. Rigward jekk il-vaċċin huwiex effettiv kontra l-varjant, ir-risposta hija iva. Ir-risposta hi li dawk il-vaċċini li għandna llum li qed nużaw fl-Ewropa u llum, ġifieri l-AstraZeneca, Pfizer u Moderna, kif ukoll issa jekk tkun approvata il-Johnson & Johnson ikollna anke risposta fuq din mill-EMA. Il-Pfizer, Moderna u AstraZeneca li qegħdin nużaw llum huma effettivi kontra il-varjant Ingliż. Tantu hekk l-Ingilterra u Renju Unit fejn qed jinjużaw primarjament AstraZeneca u Pfizer dan qed ikollhom riżultati tajbin f'dawk il-persuni li jkunu jlaqmu u hemmhekk bħalma wieħed jista' jimmaġina l-varjant Ingliż jismu miegħu
huwa predominanti. Però qed ma jeskludix li bħalma ħarġu daw il-tipi ta' varjanti jista' fil-futur ikun hemm varjanti oħrajn. Aħna dan diġà ħsibna għalih. Jiena fi Jannar ktibt il-Kummissarju Ewropea biex l-Ewropa, l-Kommissjoni Ewropea, tibda diġà talloka fondi għal-riċerka fuq vaċċin modifikat jekk ikun hemm varjanti ġodda u li jkun hemm diġà il-ftehim mal-kumpaniji li jipproduċu l-vaċċin biex dat il-qim jinxtara fl-imkien mal-pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea u jerġa' jitqassam il-pajjiżi Ewropej kif kellna suċċess li għamilna bil-vaċċini li għandna llum. Il-Kummissjoni laqatu dan is-suġġeriment u fil-fatt ħarġet position paper ftit tal-ġranet ilu biex preċiżament tikkonferma illi dan il-proċess hija tgħaddej ħalli hekk fl-eventwalità il-qudiem jista' jkun xahar jista' jkun sitt xhur oħra, jista' jkun aktar, il-bot minn hekk ikun hemm xi darba varjanti ġodda nkunu preparati għalihom ukoll biex kemm jista' jkun ma jerġax ikollna sitwazzjoni li kellna fil-bidu tas-sena fejn għandna pandemija u m'għandniex tilqim għalih. Illum għandna dan it-tilqim u jaħdem kontra l-varjanti li huma predominanti fl-Ewropa u li jissew predominanti f'Malta wkoll. Dwar l-evidenza, naħseb sa mill-bidu ta' din il-pandemija konna ċari ħafna fejn għamilna xhur sħaħ li kien qed ikollna daily briefings. Fil-bidu meta kellna n-numri li kienu żgħar, kien qed ikollna informazzjoni dwar kull każ bl-etajiet, is-sintomi li kien qed ikollhom u minn fejn kienu s-suspetti ta' fejn kienu qegħdin jittieħdu. Kif dew jiżdiedu n-numri, dejna nagħtu wkoll informazzjoni ta' minn fejn kienu il-possible sources tal-infezzjonijiet bħala gruppi, bħala clusters. Għamilna xhur għaddejjin dawn il-press briefings, bulletins ta' kuljum. U illi xhur issa wkoll ta' kull nhar ta' ġimgħa nagħtu il-briefings. U l-informazzjoni qiegħda kollha hemmhekk f'dawk il-briefings ta' x'inhuma l-etajiet, min qed jiġi affettwat u importanti dejjem nagħtu minn fejn qed ikollna is-sources li nidentifikaw ta' dawn il-każijiet. U naħseb fl-aħħar press conference li għamilna wkoll dwar il-miżuri spjegajna eżatti il-miżuri kif kienu il-linkjati ma l-evidenza li kien qiegħed ikollna ta' minn fejn huma ġejjin il-każijiet u l-clusters. Il-miżuri tal-lum huma ċari li huma miżuri li huma relatati mal-aspett ta' kif jiġi trasmess dan il-virus li hawnhekk iridu naqsu il-kuntatt persuni ma' persuni oħrajn. U din hija l-evidenza li dejjem ħriġnija ċara u tkun available publicly kull ġimgħa is-sources minn fejn aħna nkunu qegħdin naraw li ġejjin dawn il-każijiet. Carla Zoppardi minn Malta Today, Prim Ministru, Deputat Prim Ministru, Professor Gawċin Selmilkom. Għandi 3 mistoqsijiet. Fil-bidu tas-sena għedtu li tajjeb li nfetħu l-iskejjel għax jgħinu biex jonqos it-tixrid fil-komunità. Illum ħadtu deċiżjoni totalment bil-kontra. Dak iż-żmien konna diġà nafu bil-varjant, kontu żbaljati ġifieri. Tin-mistoqsija nies il fuq minn 70 ma jistgħux jieħdu il-vaċċin tal-AstraZeneca. U dawn qed jaraw lil min iżgħar minnhom jieħu l-vaċċin qabilhom. Kif se jiżdied ir-ritmu tal-vaccinations fost l-anzjani? U t-tielet mistoqsija, parti mill-problema il in-nies il-laxkaw għax iddejqu. Però Prim Ministru, ma taħsibx li kliemek li f'Marzu se nibdew nirkupraw seta' wkoll wassal biex in-nies tillaxka aktar u dak il-kliem. Taħseb li kien żejjed? Grazzi. Grazzi Karl. Il-kuntest tal-iskejjel illum għal kif kien dakinhar li semmejt inti huwa differenti l-ewwel nett. Fadal biss ftit jiem tal-iskola sal-festi tal-Eid u għal daqstant aħna maħniex qed ngħidu li qegħdin nagħlqu l-iskejjel sal-aħħar tas-sena skolastika iżda sal-11 ta' April, jiġifieri dik id-data li fija normalment jintemmu il-festi tal-Eid. It-tieni xenarju u illi huwa wieħed differenti wkoll huwa li dakinhar aħna għadna wkoll illi l-iskejjel huma waħda mill-aħħar attivitajiet illi jingħalqu. Kif rajna llum għalaqna prattikament l-attività il-diversi setturi ta' negozju fil-pajjiż ħallejna dawk illi huma essenzjali u għaldaqstant ix-xenarju llum huwa differenti u għalhekk kien hemm din id-deċiżjoni meħudin in kuntest dawk iż-żewġ konsiderazzjonijiet għala ħadna din id-deċiżjoni. Il-tieni raġun, it-tieni punt, it-tieni domanda li saqsejtni dan ix-xahar se nkomplu naħdmu kif semma d-Deputat Prim Ministru
kemm nifilħu sabiex inlaqmu l-aktar ammont ta' nies illi nistgħu għalhekk qegħdin inkunu ħansejjaħ il-kelma aggressivi fil-mod kif nipprokuraw il-vaċċin. Hawnhekk insellem ukoll min qed imexxi s-CPSU l-ħaddiema kollha tiegħu għal mod kif qegħdin jaħdmu biex jipprokuraw kemm jistgħu dożi tal-vaċċin. Il-vaċċin iva kontrarjament għal dak li qal ħadd ieħor huwa s-soluzzjoni għall-pandemija u għal daqstant il-ħidma tagħna f'Marzu se tibqa' iffokata billi fuq naħa niddefendu bin-naħa tal-miżuri restrittivi, fuq in-naħa l-oħra nattakkaw bil-vaċċin. Kruċjali li nibqgħu nġibu kemm nistgħu dożi tal-vaċċin, nibqgħu nlaqmu kemm nifilħu u l-bidu ta' triq normalità jibqa' dak li nlaqmu kemm nistgħu nies. F'dawn l-aħħar xhur il-poplu tagħna kien responsabbli. Kien hemm momenti fejn tifhem illi l-għajja ta' 12-il xahar mill-miżuri teffettwa lill-poplu kollu. Fl-aħħar mill-aħħar kollha kemm aħna umani, maħniex robots u l-effett ta' stil ta' ħajja illi huwa kompletament differenti minn dak li konna mdorrijin bih tul ħajjitna kollha, tifhem li ħalla effett fuq in-nies. U għal daqstant hawnhekk nerġa' ntenni l-ewwel nett ringrazzjament tiegħi lejn il-poplu Malti u Awċi kollu ta' kemm kien solidali ma' xulxin u responsabbli wkoll għal dawk illi nifhem li hemm l-element tal-għajja nibqa' nappella sabiex inkunu responsabbli għal xulxin u nipproteġu lil xulxin. Ma ngħidx li kien ottimizmu żejjed, Alla ħares nitilfu t-tama, Alla ħares nitilfu l-kuraġġ, Alla ħares nitilfu l-pożittività. Marzu huwa xahar kruċjali fil-bidu ta' triq lejn in-normalità jekk nibqgħu inlaqmu bir-rata li qegħdin u nkomplu nżidu magħha, nkomplu nżidu l-vaċċin, id-dożi ta' vaċċin li nġibu f'pajjiżna, determinat li l-pajjiżna nġibuh lura għat-triq ta' normalità kif nixtiequ. Rigward persuni fuq 70 sena u taħtom, mela. Aħna fuq parir tal-Kumitat Tekniku l-ACIP li huwa l-Advisory Committee on Immunization Policy, persuni ta' taħt is-70 sena jistgħu jieħdu t-tilqima jew jistgħu jingħataw it-tilqima tal-Pfizer, Moderna jew AstraZeneca. Waqt li persuni ta' fuq minn 70 sena jistgħu jieħdu t-tilqima tal-Moderna jew tal-Pfizer imma sa issa mhux tal-AstraZeneca. Il-grupp ta' bej 60 u 79 sena huwa grupp kbir ta' madwar 95,000 ruħ. Aħna għandna biżejjed tilqim bej Pfizer, Moderna u AstraZeneca u ħajkonna biżejjed tilqim bej dawn it-tliet prodotti, part il-Johnson & Johnson, biex dan il-grupp kollu nkunu laqqamnieh il-pjan tagħna, projection tagħna u sal-aħħar ta' April. Il-pjan oriġinali kien sal-aħħar ta' Mejju u ninżlu bissa 70 sena. Issa qegħdin ngħidu ħaniżlu sa 60 sena u sal-aħħar ta' April. U għandna biżejjed dożi f'Malta jew ġejjin, nafu li huma ġejjin, illi dal-grupp kollu ħankunu qed nilaqmu. Ġifieri mhux neċessarjament le mhux se nibdew mis-60 nagħtu database 60 u 70 u mbagħad ta' 70 u aktar minn 70 wara, imma daw kollha qegħdin jieħdu t-tilqim b'mod concurrent biex f'dan il-perjodu ta' ftit ġimgħat inkunu laqqamna daw l-20 ta' eluf ta' persuni li huma vulnerabbli ħabba l-età tagħhom kollha. Monika Ġus minn Newsbook, nistennilkom l-ewwel mistoqsija tiegħi hija din. Tħoss li għalik, Sur Prim Ministru, tħoss li għandha tintrefa' responsabilità politika għas-sitwazzjoni li qegħdin fiha li hija differenti minn dik li konna mwiegħda jiġifieri li l-gwerra kontra l-COVID intrebħet u li se nibdew it-triq lejn il-business as usual. It-tieni mistoqsija hija skrivani fl-iskejjel ħadu l-vaċċin fil-waqt li hemm persuni b'diżabilità u vulnerabbli li għadhom jistennew. Meta tippjanaw li l-persuni kollha vulnerabbli ikunu koperti mill-żewġ dożi tal-vaċċin, lesti li tippubblikaw stampa ċara dwar min ħal vaċċin u għaliex u tippubblikaw ukoll il-pariri xjentifiċi kollha li ngħata l-Gvern biex ikun ċar jekk hux veru jew le li l-Gvern dejjem mexa fuq il-pariri xjentifiċi. Mill-aħħar konferenza dwar il-miżuri sal-lum x'inbidel f'temp ta' ftit jiem biex iddeċidejtu li żidu l-miżuri. Milli fimt qabel l-ajruport se jibqa' jopera, iżda ħad tkunu qegħdin titolbu negative PCR minn tkun min se jkun qed jasal. Mistoqsija oħra, rigward servizzi non-essentials u ħwienet.
Kazinos huma miftuħin jew magħluqin u attivitajiet tal-partiti politiċi li jsiru nhar ta' Ħadd ġeneralment se jibqgħu jsiru u l-kandidati għall-elezzjoni jistgħu jibqgħu jagħmlu house visits. Grazzi. Inħoss, anzi għandi l-obbligu u hekk se nagħmel li nibqa' naħdem kemm niflaħ sabiex nara lura dan il-pajjiż jimxi lejn in-normalità. Dak huwa d-dover li għandi bħala Prim Ministru ta' dan il-pajjiż li nġorru b'sens ta' gburija u responsabilità u determinat li nibqa' naħdem sabiex nieħu lil dan il-poplu fejn verament jixraqlu. X'inbidel mill-ġimgħa li għaddiet? Kif qed aktar qabel fid-diskors, aħna nagħmlu monitoring partikolarment l-Awtorità tas-Saħħa Pubblika tas-sitwazzjoni medika kif timxi minn ġurnata għal ġurnata u naġġustaw il-miżuri skont ma jgħidilna il-parir xjentifiku. Kemm u rajni f'dawn l-aħħar 12-il xahar, kemm billi nżidu il-miżuri jekk meħtieġ, kif ukoll billi innaqsu il-miżuri skont il-ħtieġa. Rigward il-miżuri li hemm għal passiġġieri li jaslu minn barra l-pajjiż fl-ajruport, diġà hemm sistema ta' rigoruża l-ewwel nett ta' klassifikazzjoni ta' pajjiżi skont il-rata ta' sogru li biha huma meqjusin dak il-pajjiż partikolari, u mbagħad ma li huwa determinat ir-rata ta' sogru li hemm għal kull pajjiż, joħorġu wkoll skont l-avviż legali li hemm fis-seħħ il-proċeduri li jridu jiġu segwiti fosthom kwarantina skont il-każ, fosthom ukoll li jiġi prodott il-negative PCR test result. Għal rigward l-attivitajiet kollha, u dan ħajoħroġ b'mod dettaljat, x'inhuwa permissibbli u x'mhuwiex permissibbli, llum tajna overview b'mod ġenerali ta' dak li ħajġi projbit, minn għada jiġi naturalment pubblikat l-avviż legali, l-avviżi legali u joħorġu il-dettalji kollha minn hemmhekk. L-appell b'mod ġenerali huwa sabiex sal-11 ta' April, u mbagħad wieħed jiddeċiedi skont iċ-ċirkostanzi ta' dakinhar, ejja nkunu kawti, ejja nimxu bi prudenza, ejja nkomplu nagħmlu kuraġġ kbir lill-awtoritajiet tas-saħħa tagħna, lil frontliners li tant qed jaħdmu b'dedikazzjoni biex jipproteġu s-saħħa tal-poplu tagħna, biex ikomplu ilaqmu lin-nies brata aċċelerata, ejja nibqgħu nagħmluhom il-kuraġġ tal-għodu talbuni qalu li għandna bżonn illi ikollna dan l-appoġġ. Dan talbu, dan ingħataw. Hekk se nibqgħu naħdmu. Nsellimlek Prim Ministru. Nsellimlek Francesco. Deputat Prim Ministru, nsellimlek Professur Gawċi. Prim Ministru, inti għadek konvinti li pajjiżna jinsab f'ġenna għaxar xhur ilu inti qed lill-poplu illi il-COVID jinsab warajna. Minn Mejju law mietu 320 u fuqhom persuna. Inti lest titlob apoloġija? Grazzi Francesco, kif dejjem iwieġbek se nerġgħu wieġbek bl-istess mod illum illi jkun aħjar li flok ma nippruvaw nippolitiċizzaw din is-sitwazzjoni, nifhmu illi il-konfront politiku mhux tal-li ma se jwassalna mkien, tal-li se jnaqqas iċ-ċans ta' suċċess li għandna sabiex mill-aktar fis bħala pajjiż noħorġu kollettivament mill-pandemija. Għal daqstant nappella għal responsabilità u sabiex nibqgħu flimkien nagħmlu sforz kollettiv, jiena m'iniex se naqa' fid-dibattitu politiku, ma nemminx li dan huwa l-mument tal-konfront politiku, dak jilħaq jasal hemm il-mumenti tiegħu. U nilħqu niddibattu illum il-focus tagħna bħala politiċi huwa li flimkien nibqgħu immexxu lil dan il-pajjiż b'mod konċentrat, b'mod focused, b'mod illi nafu id-direzzjoni illi sejrin fiha, niftakru li qegħdin f'pandemija u għalhekk huwa meħtieġ sforz kollettiv ta' kulħadd. Naħseb weġibtek, ma nafx kemm il-darba weġibtek qabel illum dwarha. Weġibtek kemm il-darba. Dak kien il-kuntest li tkellim dwaru f'Mejju li għadda, meta kien hemm bżonn li nżidu li naqsu l-miżuri skont parir xjentifiku tal-awtoritajiet tas-saħħa
naqqasnihom meta kien il-mument li nneħħu il-miżuri restrittivi skont il-parir tal-awtoritajiet tas-saħħa. Neħħejnihom meta kien il-waqt minħabba il-bidla fil-mod kif jaħdem il-virus. Ejja nifmu illi hija sitwazzjoni li wieħed irid jirreaġixxi għaliha skont il-pariri mediċi u xjentifiċi li kollu. Meta wasal il-waqt li nżidu l-miżuri, żidnihom illum huwa l-waqt li nżidu iktar miżuri hekk se nagħmlu. Samuel Lucas minn One News. Prim Ministru, kif qed inti s-sitwazzjoni qed tinbidel minn jum għal jum, il-bieraħ assistejna l-konferenza tal-aħbarijiet fejn tħabbru aktar dettalji dwar il-COVID weight supplement skont il-miżuri li tħabbru il-ġimgħa li għaddiet. Fil-fatt intqal li ġew allokati 200 miljun euro ma' 360 miljun li ntefqu matul is-sena li għaddiet. Fid-dawl li aktar negozji issa se jkollhom jingħalqu minħabba daw il-miżuri l-ġodda. Il-Gvern forsi se jkun qed jaġġorna dik is-somma ta' 200 miljun euro allokati għal somma kbar. U mistoqsija lid-Deputat Prim Ministru dwar il-Johnson & Johnson. Minkejja li sa issa ma nistgħux inkunu nafu kemm ser ikollna dożi allokati. Hemm ħsieb jew pjan għal minn dawn id-dożi tal-Johnson & Johnson forsi u min jistgħu jkunu mirati biex jieħduhom abbażi ta' dokumentazzjoni u riċerka li hemm fuqha bħalissa? Il-weda tiegħi man-nies kienet li ma nħalluhomx waħedhom. Dik żammejniha u se nibqgħu nżommu għalhekk id-deċiżjoni li ttieħdet il-bieraħ illi il-weight supplement jiġi estis. Illum, fil-verità, qegħdin nerġgħu nestendu il-weight supplement għal dawk in-negozji kollha li bil-miżura tal-lum ġew magħluqin huma se jkunu qegħdin jieħdu il-weight supplement fl-intir tiegħu fil-massimu tiegħu, jiġifieri kellek ħafna minn dawn l-attivitajiet li xorta kienu qed jirċievu il-weight supplement imma f'ammont anqas, dan issa se jitla' għal full tiegħu għal massimu tiegħu mill-ġdid dan huwa l-għaqal li bih mexa dan il-gvern. Mhux il-mod perfett, imma l-għaqal li bih imxejna. U għal daqstant f'momenti bħal dawn kemm huwa importanti li konna gvern li ħaseb għal dan il-mument u l-snin illi għaddew li kellu il-reżiljenza finanzjarja biex stajna nidejna dawn il-miżuri b'saħħithom ta' support, mhux biss li tajnihom f'Marzu li għadda żammejnihom f'April u f'Mejju għedna qtajna nifisna u ma nistgħux inżommuhom. Drajna li se tkun maratona kif fil-fatt ġara u llum li nista' ngħid huwa li nifilħu nibqgħu nagħtu dak is-support sal-mument li huwa meħtieġ. Forse rigward il-Johnson & Johnson, l-Aġenzija tal-Mediċini Ewropea, l-European Medicines Agency, hija biex nistennew li ttina parir dwar il-Johnson & Johnson bejn għada pitada jew forsi kmin il-ġimgħa li ġejja. Fost l-affarijiet li tkun qed tgħidilna ikun l-alminija liċenzjata din it-tip ta' tilqima. L-indikazzjonijiet huma li qed tkun liċenzjata jew tista' tkun awtorizzata għal persuni kollha tal-fuq minn 16 sena, ġifieri mhux tieqaf f'70 sena. Però għad irridu nistennew il-parir tal-EMA. La darba jekk tiġi u la darba tiġi il-Johnson & Johnson l-Janssen aħna nkunu qegħdin nużawha bl-istess mod kif qegħdin nużaw it-tilqim ieħor, ġifieri biex inkomplu il-rollout tagħna bil-prijoritajiet kif fissajna mill-bidunet, ġifieri nibqgħu nagħtu persuni ta' fuq is-60 sena u vulnerabbli jista' jkun li bdi wkoll inqarbu anke ftit iżjed ġranet minn dak li diġà qarrabna fil-programm tagħna. Grazzi l kulħadd. Grazzi.